L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Gvern Laburista jagħti garanzija li l-pensjonijiet se jiżdiedu b'aktar mill-kola. Dan kien kliem il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela f'attività politika fis-sala tal-Iskola Sekondarja Kulleġġ San Benedittu f'Ħalkirkop. U din folla sabiħa Dr. Abela sostna li pajjiżna kiseb u se jibqa' jikseb is-suċċessi fejn spjega li din il-ġimgħa stess Malta rreġistrat l-akbar rata ta' tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea f'kuntest ta' sfidi globali. 4 pajjiżi Ewropej bħalissa jinsabu għaddejjin mir-reċessjoni. 3 pajjiżi Ewropej oħra li għadhom kif ħarġu mir-reċessjoni. Il-Ġermanja li għandha l-ekonomija tagħha ilha ma tikber minn Marzu li għadda sena sħiħa b'ekonomija li ma tikbirx. U aħna hemm fuq quddiem net ta' tkabbir ekonomiku fost l-Ewropa kollha. Fuq quddiem net. Il-Prim Ministru spjega li dawn ir-riżultati huma importanti e kif waslu biex jikber l-investiment li wassal għal ħajja aħjar għal kulħadd. Dr. Abela spjega li minn dan il-ġid kollu ikomplu igawdu l-pensjonanti fost ħafna oħrajn. Taħt Gvern Laburista immexxi minni il-garanzija hija li l-pensjonijiet se jibqgħu jolew b'aktar mill-kola. Hekk tibna fil-manifest Malta flimkien, hekk tibna fil-liġijiet ta' pajjiżna, hekk se niktbu f'kull budget. Dr. Abela qal li dan l-investiment fil-pensjonanti u fin-nies qed isir fl-istess ħin li tittejjeb il-qada tal-finanzi tal-pajjiż. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru fakkar kif tul dawn l-aħħar 11-il sena Partit Laburista fil-Gvern bidel id-direzzjoni ta' dan il-pajjiż. Dan fost oħrajn jidher ċar anke bl-avvanz tal-mara fis-soċjetà biex pajjiżna jibqa' miex il-qudiem. Hawnhekk ir-rata ta' impjiegi fost in-nisa f'pajjiżna għall-ewwel darba fl-istorja qabżet il-medja Ewropea. Minkejja dan Dr. Abela tenna li pajjiżna baqalu ħafna suċċessi xilħaq. Hawn elenka l-ħidma li qed isir biex pajjiżna l-ewwel darba jibda joffri l-kors għall veterinarji fil-waqt li spjega li fix-xhur li ġejjin se tkun qed terġa' tiftaħ l-iskola ta' Snajja. Dr. Abela ma naqas ukoll milli jirrimarka l-importanza tal-edukazzjoni favur l-iżvilupp ekonomiku fil-waqt li tenna kif taħdan il-Gvern il-ħaddiema gradwati qed isibu impjiegi ta' kwalità. Jiġu tan-naħa l-oħra u jgħidulna li aħna gvern ta' cheap labor. Issa ħalli għali huma kienu l-gvern tal-qatt. Imma li nista' ngħidilhom illum huwa li n-numru ta' gradwati li għandna f'pajjiżna huwa darbtejn u nofs iżjed minn dak li ħallew huma fl-2013. Intant il-Prim Ministru tenna li f'din il-lokalità qed jitwettqu diversi proġetti ambjentali bħala parti mill-ikbar proġett ta' spazji miftuħa. Hawn ħabbar li diġà daħlu l-pjanti għand l-awtorità tal-ippjanar sabiex spazju allokat għal bini f'din l-istess lokalità jinbidel fi spazju miftuħ. Dan fil-waqt li l-Gvern kompla jimplementa l-weda tiegħu favur aktar postijiet ta' akkomodazzjoni soċjali f'pajjiżna. Din hawnhekk ġewwa Ħalkirkop xempju ċar tal-pjan soċjali tagħna bi proġett għall-akkomodazzjoni soċjali li jagħti iżjed minn saqaf fuq ras in-nies ngħid li jagħti id-dinjità lil min verament jeħtieġ u għandu bżonn. Dak meta jkun partit soċjalista li għandu ruħ soċjali jiżgura id-dinjità lil kulħadd.